Filwaqt li s-settur finanzjarju u dak tal-assigurazzjoni huma responsabbli għall-akbar differenzi fil-pagi bejn is-sessi, bħala medja in-nisa f'Malta jitħallsu biss 89 ċenteżmu għal kull 100 ċenteżmu ta' dak li jaqla raġel. Diskrepanza medja fil-pagi bejn is-sessi ta' 11%, dan ifisser li wara d-data ta' 19 ta' Novembru, in-nisa f'Malta teknikament se jkun qed jaħdmu b'xejn sal-aħħar tas-sena. Id-distak fil-pagi bejn is-sessi huwa legali, għalhekk jistgħu jsiru bidliet żgħar biex in-nisa jkunu jistgħu jieħdu dak li fl-aħħar mill-aħħar huwa dovut lilhom. Għal din ir-raġuni l-Assoċjazzjoni għall-Ugwaljanza l-A4E qed tħeġġeġ lill-Gvern sabiex jelimina d-distak fil-pagi bejn is-sessi. Dan jista' jsir billi tiġi indirizzata kultura ta' segretezza fil-pakketti tal-pagi biex bekk jiġi żgurat li jkun hemm aktar trasparenza. Fis-sqarrija ntqal li hemm bżonn li jiġi żgurat li l-irġiel jaqsmu r-responsabbiltajiet tagħhom bl-istess mod mal-kollegi tagħhom. Ix-xogħol flessibbli għandu jkun disponibbli għal kulħadd u bekk jiġu mħeġġa aktar irġiel sabiex jużawh. Fl-aħħar nett, il-Gvern ġie mħeġġeġ sabiex issir ħidma biex jiġu indirizzati dawn il-kwistjonijiet importanti u titnaqqas din id-diskrepanza fil-pagi ta' bejn raġel u mara.